Il-professur Immanuel Mifsud ġie ppreżentat bil-Midalja Omer tal-Poeżija u l-Arti l-2026. Il-midalja ġiet ippreżentata minn Darius Tomaz Lebojda, il-President tal-Midalja Ewropea tal-Poeżija u l-Arti. Il-midalja tirrikonoxxi l-profondità u l-onestà illi bihom ix-xogħol tal-professur Mifsud jeżamina l-memorja, l-identità, relazzjonijiet tal-familja, it-trawma u l-psike umana. Stabbilita fi Brussell fl-2016, il-Midalja Ewropea Omer tal-Poeżija u l-Arti tirrikonoxxi kittieba u artisti li taw kontribut sinifikanti għall kultura letterarja u artistika internazzjonali. Mal-professur Mifsud ingħata wkoll il-premju din is-sena il-poeta u romanzier Sirjan Kurd Salim Barakat. Il-professur Mifsud huwa wieħed mill-kittieba kontemporanji ewlenin f'Malta. Il-volum tiegħu ta' xogħol jinkludi poeżiji, romanzi, novelli, memoirs, drammi u kritika letterarja. Dan huwa rikonoxximent importanti għaliex juri illi l-letteratura Maltija minkejja ċ-ċokon tagħha, minkejja iż-żożija tagħha mhux qed nitkellmu fuq letteratura antika ħafna, irnexxiela biex ngħidu hekk taqsam il-baħar qiegħda tinqara minn nies oħrajn, għaliex numru ta' kittieba oħrajn qed jiġu tradotti, qed jiġu pubblikati barra u allura sibna rwieħna biex ngħidu hekk fil-mappa. Il-President tal-Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Arti Luke Dalli qal li l-Midalja Ewropea Omer tal-Poeżija u l-Arti lil Immanuel Mifsud huwa mument ta' kburija għal Malta u għas-settur kulturali. Aħna bħala Kunsill Malti għall-Arti kburin ukoll li l-arti Maltija qiegħda tingħata wkoll rikonoxximent madwar id-dinja għaliex dak huwa wkoll parti mill-internazzjonalizzazzjoni li qed nippruvaw nagħmlu tal-artisti u l-arti Maltija barra minn xtutna. Il-Ministru għall-Kultura Melkin Pola Ġużgalja għal dan il-premju jirrikonoxxi l-kisbiet individwali tal-professur Immanuel Mifsud u jissaħħaħ il-profil internazzjonali tal-letteratura Maltija. Ir-rimarka li jservi wkoll ta' ispirazzjoni għal kittieba litilajn illi jaħdmu fid-dinja lingwistika u tal-pubblikazzjoni. Spjega dwar l-importanza li jinħolqu iktar opportunitajiet għal kittieba Maltin sabiex jilħu qarrejja barra minn Malta. Sostna li dan huwa konsistenti mal-istrateġija kulturali nazzjonali illi tara fil-kultura bħala parti essenzjali mill-identità u l-viżjoni nazzjonali fit-tul ta' Malta.